Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Sejri niċċelebraw il-Quddisa tal-14 il-ħatma tul is-sena. Ġesu se jisteddan nieħdu l-madmat tiegħu mbagħad nispjega fil-Vanġel l-madmat tiegħu. Ġifieri nimxu mal-liġijiet tiegħu mat-tagħlim tiegħu. Għaliex it-tagħlim tiegħu u l-liġijiet tiegħu jgħidilna huma ħfief, huma ħelwin, jaqblilna nimxu magħhom. Il-morru għal il-ħadd tax-xahar nofred il-Quddisa għal-Roħ Missieri Anton, Ommi Ġorġ, oħti Vivien u t-Sija Ċikka. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt birijieti. Tijatijaj, bil-ikbar tijatijaj. Għalek nitlob bil-imqadsa Marija dejjem Verġ, l-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħferna d-nubietna u wassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Għal ma jafx rara hawnhekk fil-ġiem f'din il-kamra. Ma stanix inqru fil-konfessjonarju mħabba l-COVID-19 hemm ukoll assis qarar barra fil-pjazza, fid-del qiegħed mhux fix-xemx. Nitolbu u Alla interġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej, ifraħ kemm tiflaħ bint Sion, għajat bil-ferħ bint Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ. Umli u riekeb fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru minn Efraim u jiżżiemel minn Ġerusalem. Jinqeret il-qaws tal-gwerra u jxandar il-paċi lil-ġnus. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mix-xmara ta' Ewfrat sa Trufijiet, il-kelma tal-mulej. Salm responsoljari ngħidu flimkien, mulej, imbirek ismek għal dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbirkek u nfakkar ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedijiet tiegħu kollha. Twajjef dak kollu li jagħmel. Iwieżan il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq. Tinqari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Ħuti, intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu, la darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jagħmar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jagħmar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jagħmar fikom. Hekk mela ħuti aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem.
Għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-ispirtu tgħixu. Il-kelma tal-mulej. Qumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejtnin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom mill-Evanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier sit is-sema u l-art. Għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom il-min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok, kollox kien mogħti lili minn missieri. U ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf il-missier jekk mhux liben u dak li liben rrid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabti u mtaqlin u jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għax jien ta' qalb ħelwa umli. U intom issibu l-mistrieħ ta' ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-tol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej tifħid. Din is-silta mill-11 il-kapitlu ta' San Mattew, propju silta li qrajna minn versi 25-30, jaħsbu li kienet iċ-ċentru tal-Vanġelu tiegħu li jiġi qabel u li jiġi wara kien iċċentrat fuq din is-silta li smajna. Fil-Vanġelu San Mattew ġelettilkom hemm ġabra ta' 5 gruppi ta' diskorsi ta' Ġesu. Mhumiex kronoloġiċi imma San Mattew ġabarhom f'5 gruppi. Bejn it-tieni u t-tielet grupp ta' diskorsi hemm 3 kapitli 11, 12 u 13 illi fihom għandna sezzjoni partikolari, qisu parentesi. Hawnhekk f'dawn it-3 kapitli għandna iċ-ċaħda ta' Ġesu, iċ-ċaħda tal-messaġġ tiegħu. Ġesu huwa marrab min-nies. Provi jekk tmorru d-dar u tqabdu taqraw kapitlu 11, 4 versi qabel dan, x'hemm miktub? Hemm miktub illi mar Korazin, hemm miktub illi mar Betsajda u ma laqgħux. Ftit wara mar Kafarnaum, kien post importanti ħafna, u l-istess ma laqgħux. U għalhekk dan id-diskors qasir Ġesu jgħidu u jagħmlu propju f'dan l-ambjent. Pro diskors huwa innu tarat il-ħajr. Huwa diskors għal dawka illi laqgħuh. Ġesu hawnhekk qiegħed ifaħħar il-nies li laqgħuh fi 3 sentenzi. L-ewwel waħda huwa jagħmel stqarrija pubblika ta' tifħir l-Alla. Infaħrek missier sit is-sema u l-art. Għadan il-ħwejjeġ ħbejthom il min għandu l-erf u rejthom iċkejknin. Hawnhekk għandna kontrast. Kontrast bejn il-ħabi, dawka li huma deni li għandhom l-erf, speċifikament il-Farizej u l-Kittieba, u dawk kollha li warajhom ovvjament ma laqgħux it-talem ta' Kristu, dawna
u moħbi għalihom, ma jafux qegħdin jitilfu. Imma min-naħa l-oħra tikxef dan it-tagħlim int jgħidilhom il-dawka illi huma ċkejknin. Min huma ċkejknin? L-ewwel nettu qabel kollox hawnhekk hija referenza għad-dixxipli tiegħu. San Mattew stess, kapitlu 9, jirreferi għad-dixxipli bħala iċkejknin. Ċkejknin għax xumli, ġax kienu osra, jew għax kellhom xeta, imma għax xumli. U għalhekk dawna iċkejknin jgħidulhom Ġesu, dawna huma issa għandhom il-glorja, għandhom il-privileġġ illi ingħata lilhom illi jarfu t-tagħlim ta' Kristu. Għalhekk hawnhekk għandna ċelebrazzjoni tal-umiltà. U hawnhekk jirbombja f'moħħna żgur il-Magnificat, it-talba li Marija għamlet fid-dar ta' Zakkarija. Ruħ jitfaħħar il-kobor tal-mulej, meta mbagħad waslet f'parti mill-din tifel taħalet niżżel is-setana minn fuq it-tron. Niżżel is-setana minn fuq it-tron. L-istess ħaġa qed jgħid Ġesu hawnhekk, dawk li huma setana għandhom l-erf ġie moħbi lilhom. Ma min-naħa l-oħra jgħidilna olla l-ixkejknin. Ixkejknin nagħtaw il-grazzja li jifhmu aħjar il-messaġġ tiegħu. Din hija l-ewwel dikjarazzjoni, l-ewwel sentenza. It-tieni sentenza ta' Ġesu meta jagħmel dikjarazzjoni dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-Missier. U jgħidilna kollox kien mogħti lili mill-Missier. Aħna anke nitkellmu b'mod naturali, il-Missier huwa qisu il-ċentru l-erq tal-ħajati lill-familja. Mhux daqshekk qed innaqsu l-lom. Imma ġifieri anke fil-moħħ tagħna il-Missier li dar kien l-kwiet anke li jaqla l-flus. U għalhekk fil-kunċett tagħhom il-Missier huwa kollox. Imma Ġesu jgħid il-Missier kull ma hu tiegħu huwa tiegħi. Ħadd ma jaraf liben jekk mhux il-Missier huwa tiegħi u jien naf eżatt x'tan il-Missier u l-Missier jaf eżatt x'tani. Imbagħad ikompli il-fatt li dan l-erf ġie inkarnat, li dan l-erf issa sar bniedem, allura dan l-erf, dan l-għarfien ħajnqasam magħna. U jgħidilna ħadd ma jaraf il-Missier jekk mhux liben u dak li liben irid jarrafuglu. U dawk huma aħna li aċċettajna il-messaġġ ta' Kristu. It-tielet sentenza li jgħid Ġesu dalgħodu hija stedina għal dawk li huwa barra miċ-ċirku, għal dawk li huma ċkejknejn, li mhumiex ċkejknejn, jidhru li jistgħu jgħaddu weħedhom bl-għajnuna ta' Alla. U x'jgħidilhom Ġesu? Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabti u imtaqlin u jiena nserraħkom. Imbagħad jagħmel tixbija similitudni li dak iż-żmien kulħadd kien jifhem naturalment hawnhekk ħafna ma jifhmuhiex meta qal ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. X'kien madmat? Il-madmat x'inhu? Tafu x'inhu madmat? ċert li ħafna li jafu, tafu ġifieri, ma jafx. Il-madmat kienet tkun biċċa njama fejn jidħlu on aktarx ta' żewġ barrin, ħmejr, jew bewla jew xi ħaġa oħra. Kienet tkun magħmula aktarx mill-ġews biex tkun tqila ħafna. U meta kien ħajibda jaħrat, is-sit kien ipoġġi dina dan il-madmat fuq l-onq ta' dawka iż-żewġ barrin jew x'kien ikellu biex jaħartu.
U din kienet imbagħad tintrabat b'żewġ teħbula u permezz ta' dawk kien jagħmel żewġ affarijiet il-madmat. Il-madmat l-ewwel nett itihom id-direzzjoni. Jgħidilhom li ma naħħa iridu jmorru imjexxihom li ma naħħa iridu jasqu, morru jasqu. Bl-mażaq li kienu jkunu marbutin wara l-bejjem. Barra però li jagħti direzzjoni, dan it-toqol kbir fuq onqhom kien anke itihom ċerta dixxilpina għal dawk għax kienu jafu li jekk ma jagħmlux kif ħajdilhom u ħajħossu iktar dak it-toqol għax ħajġbdilhom il-ħabel u ħossu iktar it-toqol. Minkejja dan Ġesu qed jgħid illi l-madmat tiegħu huwa Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Fl-Antik Testament, biex nifhmu aħjar dan il-pass, il-madmat kienu l-liġijiet. Il-liġijiet kien qishom il-madmat, id-direzzjoni, id-dixxilpina illi tmexxi l-poplu ludi. Ħaġa tajba. Tinsewx illi il-kmandamenti ta' Alla huma waħda mill-ikbar kixfiet li qatt tagħmlet id-dinja fl-antropoloġija, jistudja l-bniedem, ġifieri l-antropos il-bniedem, jikkonsidraw bħala l-ikbar kisba. U għalhekk kważi ngħidu bla kieku anke ma jgħidilniex Mosè il-kmandamenti tagħmlu Alla. Għax kienet ħaġa li kienet impensabbli għal nies dak iż-żmien, dak il-kmandamenti. Imma issa l-enfasi dak għadhom hemm. Imma l-enfasi mhix iktar fuqhom il-madmat, imma l-enfasi qiegħda fuq il-fatt tal-imħabba. Talmu minni għax jien ta' qalb ħelba umli u fija issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Jekk aħna nagħmlu din il-ħaġa qegħdin fl-istat ta' qdusija. Jekk aħna qegħdin ngħixu tal-hemm ta' Kristu, qegħdin fl-istat ta' qdusija għaliex. Għax il-qaddisejn dak li jagħmlu xejn speċjali, aċċettaw il-liġijiet tal-hemm ta' Kristu, għad-direzzjoni, għad-dixxilpina fil-ħajja tagħhom u saru qaddisejn. Jekk aħna qegħdin nagħmlu hekk, aħna wkoll qegħdin fl-istat ta' qdusija. Nitolbu l-mulej ħajżomna sħaħ dan l-istat, jinċert li ħafna minnkom hekk aħna hawnhekk ġejna l-quddies, nobdu l-liġijiet anke tal-COVID-19 u affarijiet oħrajn, u għalhekk qegħdin nkunu ta' eżempju tajjeb għall-oħrajn. Nitolbu għalhekk il-mulej. Ħalli jekk aħna disgrazzjatament barra miċ-ċirku tal-umiltà, tal-umli ta' Kristu, nerġgħu nagħmlu ħilitna, ħalli nindmu minn dnubietna jtolbu maħfra u tolbuh millum il-qoddim sa ngħixu kif irid minna hu. Jiena nemmen fala wieħed il-Missier li jista' kollox fil-ħalaq is-sema u l-ard dak kull li jidher u dak li ma jidhirx. U li wieħed Ġesu Kristu jibgħen waħdini ta'al Missier il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Missier mhux magħmud ara waħda mal-Missier bih sar kollox. Miżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal ġisem bis-sera tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilat u mietu difnu. It-tielet jum għam belluwiet skont il-kolba mazza. Ġela s-sema u jgħat fuq l-lemin tal-Missier. U għandi rġeġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. S-satna tiegħu ma jkollix tmiem. Spiritu Sant u mulej li jgħat il-ħajja. Ġej mill-Missier u mill-Liben. Jumejju weġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem fuq il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma midija waħda għal magħfira tad-dbiet, nistenna l-qawma mill-luwiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu l-mulej illi
nagħmlu ħilitna ħalli f'ħajjitna nkunu umli u jekk ikun jistgħu ilna il-grazzja tiegħu. Nitolbuk speċjalment mulej għal bżonnijiet tal-Knisja f'Għawdex, għall-isqof elett Monsignor Anton Tewma biex il-mulej jgħinu ħalli jmexxi tajjeb din il-merħla ta' Għawdex f'data fideh. Nitolbu għal dawk kollha li għalihom it-tagħlim ta' Kristu, il-kmandamenti tiegħu huma madma tqil, ma fehmux li min jimxi magħhom se jkollu iktar ferħ. Ħalli dawna jifhmu l-iżbal li fih jinsabu, jaċċettaw dan it-tagħlim jgħixu bih biex hekk huma wkoll jiksbu l-ferħ tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għal ħutna morda, għal ħutna anzjani, għal dak speċjalment li qegħdin jisimgħu dil-Qudiesa permezz Radio Marija biex il-mulej jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn fil-mart tagħhom, sew fis-tisħiħ tar-ruħ kif ukoll il-fejqan tal-ġisem. Nitlob għal roħ bis-sieri Anton, ommi, oħti u tzija li kont ngħix magħha biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem li talbu. Fl-aħħar nitolbu għall familji tagħna biex jibqgħu familji li jaċċettaw il-madmat tal-liġijiet ta' Kristu, biex jibqgħu familji sħaħ maqudin, biex jgħinhom jirbħu d-diffikultajiet li fejn jinsabu, ħalli bekk jibqgħu flimkien iqimu u jagħtu glorja lil Alla. Nitolbu. Mulej il-qattalb li ressaqna quddiemek bi Kristu Siedna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina tagħtina l-għajnuna biex jimienu malli u nagħmlu opri li jixirqu l-ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna il-fuq, niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid kbir għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħaj bi Kristu Siedna. Fiha aħna ngħixu nitħarku fik aħna u ta' kuljum nħossu fuqna t-tiba tiegħek u sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem ittajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. X'aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bi qajjimt il-Ġesu mill-imwiet beħ nittamaw li bqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għejd. Għalhekk irroddulek ħaj
u mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla jeda intennulek. Għaddis, għaddis, għaddis. Realla treżer, srawietu la gloria ti. Hosanna, gloria tasmu, mbire treżer, srawietu. Għaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisew u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħal kalċer ġarat il-ħajr bierek tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerreta għaliku għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabru. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, noffru lek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddu lek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Sant jaqgħadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisew u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-isqof tagħna, mal-isqof elett tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddija tiegħek missieri ommi oħt u witzija u f'ħudna l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Martri u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom minn Faruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek għal missili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna rina nagħmlu ben Alla għas-salvazzjoni tagħna missier. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrina l-bidna, għal-malak il-minuħati għal daħal li tiġrib iżda l-Islam. Eħrissa nitolbuk mulej minn kollatina fit-tieba li ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkun ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, nizda ħares lejn il-ħija tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu laqda li inti trid fija, tutax mis-sal għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenien daw kollha mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Trid tidħol tagħti saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nroddu ħaj l-Alla tal-grazzja li ġiġi fina u nitolbuh illi nifmu li l-madma ta' Ġesu huwa ħafif, huwa ħelu. Min jaċċettaħ se jgħix ħajja iktar feliċi, iktar ferħan. Biex din id-dinja biss imma anke fil-ħajja ta' dejjem. Il-Ġesu wkoll ngħidulu grazzi tal-li verament grazzja kbira tafu f'pajjiżi oħra x'ġara il-COVID-19 hawnhekk m'għamlet straġi u nitolbu jkompli jenna waqt li nibqgħu anke aħna wkoll attenti u nsegwu u nobdu regolamenti biex dina l-imxija tant kattiva biex ngħidu hekk ma tibqax tixteret. Nagħmlu fil-momenti fiskiet. Nitolbu issa li mlejtna bl-għajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru l-koll fil-paċi ta' Kristu. U l-ġurnata tajba lilkom il-koll. Il-maqdes ta' Kristu jinsir xedin شدی محبتك ومتانا ماكي